Kif aħna l-ewwel nett, videos oħrajn konna semmejna illi s-sigreti f'daw il-qasam tal-fitness, tal-fat loss, tat-toning ma tantx jeżistu, għax illum il-ġurnata hemm ir-riċerka illi turi ċertu affarijiet tissepara bażikament il-fatti mill-ħrejjef. U sigrit ieħor, jekk nista' ngħidilkom hekk jiena, avolja huwa sigrit xejn, huwa l-fatt illi inti m'hemmx għalfejn taqbad dejjem l-istess sistema biex inti tasal minn fejqiet illum għalfejn tixtieq illi tħossok, illi tidher, illi forsi tkun saħtek, eċċetera, u għalfejn qed ngħidlek. Għax ħafna nies jaħsbu illi jekk pereżempju suppost niekul għal mod tal-kelma għal lunch chicken u xi ftit ross, għad-dinner xi naqra laħam u pereżempju ftit ħaxix, illi irrid nibqa' nagħmel l-istess ħaġa għal dejjem jew sa ma nasal għar-riżultati. Ir-realtà hija differenti ħafna. Kemm fejn jidħol l-exercise u anke fejn jidħol in-nutrition, u anzi importanti illi nvarjaw dak li qed nieklu. Tgħidli xi ġifieri, tgħidli daqqa nieħu l-burgers u daqqa nieħu l-laħam, mhux neċessarjament. Avolja billi ta' kultant inti tiċċejtja naqra bħal ngħidu aħna l-ħadd wara nofsinhar ħadd xi pizza żgħira mill-flok salad, jew il-ħadd fil-għaxija ħadd żewġ tazz il-bejt mal-ikel ma ġara xejn. Però l-aktar li qed nenfasizza huwa fuq il-fatt li pereżempju inti għalfejn għandek dejjem tikol chicken meta pereżempju fuq parir ta' nutritionist kwalifikata ta' tista' l-mod tal-kelma tieħu dundjan, jew fenek, jew ħuta, jew vitella. Jew għalfejn pereżempju għandek tagħmel l-istess exercises, jew tuża l-istess equipment, meta pereżempju tista' tgħid illum flok dumbbells ħanuża barbell, ħanuża blalen, ħanuża weights eħfef. Allura pereżempju inżid anke repetitions jew weights itqal biex illum nagħmel inqas repetitions u nifoka aktar fuq is-saħħa. Jew ħanuża xi lasta ta' xkupa, xi tarġa, blalen, hemm ħafna affarijiet biex inti dak li għandek tagħmlu però tvarjax. U bħal dejjem la semmejna n-nutritionist għall pjan tal-ikel, nirrakkomandaw coach kwalifikat għall-exercises. Għax coach kwalifikat mhux biss ħajjurik x'għandek tagħmel u kif tagħmilhom, imma anke ħajra li qed tagħmilhom sew. U ħajpreparalek anke session biex inti mhux biss tvarja imma iġib ir-riżultati waqt li tnaqqas ir-riskju illi tweġġa' ngħidu hekk. Coach ukoll ħajkun qed jgħinek biex inti ġib iktar riżultati malajr ħalli inti taqta' dik il-ħafna guesswork jgħidulu bl-Ingliż illi ma tafx l-aħjar tagħmel, ma tafx hekk hux aħjar ejn milli bi, eċċetera, eċċetera. Mela, il-video dak kien illum. M'hemmx sigreti f'dawn l-affarijiet. Però jekk nistgħu, importanti ħafna anzi mhux nistgħu biss, invarjaw dak li qed nagħmlu, ħanieħdu gost aktar nagħmluh l-oġġett, allura ħanagħmlu aktar, allura ħanġibu aktar riżultati tajbin u r-riżultati aktar malajr ukoll. Jiena Mattejus Grasso minn NU Better Life. Jekk nistgħu ngħidulkom xi ħaġa tista' tikkuntattjana anke fuq 9900 3909. By the way, ħriġna anke kotba fuq l-internet ngħidulhom e-books illi inti tista' tniżżel biex jibdew jgħidluk tibda. Tista' taċċesshom daw billi tidħol fuq nubetterlife.com mela ANEW betterlife.com/free nubetterlife.com/free fejn ħassib free content li tista' tniżżel fuq il-laptop jew fuq il-mobile tiegħek. Tista' anke tkellimna fuq Facebook Messenger NU Better Life jew issib lili Mattejus Grasso u kif nista' ngħinek mill-aħjar li nista' nipprova ngħinek. Nawguralek is-saħħa.